Se jirritorna l-Festival Internazzjonali tat-Teatru li se jgħaqad kumpaniji Maltin ma' atturi Ġermaniżi, Armeni u Svediżi. Dan se jkun qed jiġbor 5 kumpaniji lokali u 3 kumpaniji internazzjonali li permezz ta' drammi oriġinali fl-isfond tal-Forti Sant'Angelo il-koll se jagħtu spettaklu lill-udjenza lokali. Dan huwa t-tieni edizzjoni ta' festival ta' dan it-tip li baqa' jissaħħaħ wara s-suċċess tal-edizzjoni 2014 u l-Festival Teatrali għaż-żgħażagħ tas-sajf li għadda. Id-direttur tal-festival Alan Fenech spjega kif l-edizzjoni ta' din is-sena jamżewqa wkoll b'sensiela ta' workshops fejn id-diversi diretturi se jipparteċipaw f'xogħol teatrali fuq diversi aspetti. Ġifieri għandek acting normali, reċtar għat-televiżjoni u l-iskrin, kommedja dell'arte, ħajkun hemm ukoll diskussjonijiet fuq il-pantom il-mima tradizzjonali Armena, ġifieri tkun imżewqa ftit mhux ħażin. Fenech spjega kif il-kumpaniji barranin urew ix-xewqa li jkunu parti minn dan il-festival anki fis-snin li ġejjin, fattur li se jibni pontijiet kulturali tajbin biex atturi lokali jkollhom kuntatti internazzjonali. Fuq kollox il-fatt li attur Malti jiltaqa' ma' persuna minn pajjiż ieħor li jaqsam il-passjoni tat-teatru tiswa mhux biss fuq skala professjonali, iżda anki waħda emozjonali li tkompli tkattar dik l-imħabba ġenwina għall-arti. Għana kultant naħsbu li għaliex Maltin forsi għana xi ħaġa inqas bil-barranin. Meta fil-verità l-istandard jatem, id-differenza li forsi ma niġux esposti daqshekk. U festival bħal da jimira li jkun hemm anki opportunitajiet għall-artisti Maltin li jkomplu jimirħu anki barra mixtieqa.